Iċ-ċirklu huwa ktieb ta' Patricia Bondin b'illustrazzjonijiet ta' Matthew Stroud. F'din ir-rokna nidħlu ġewwa t-tinda taċ-ċirklu u nagħtu titwila lil ħajja kolorita ta' bosta karattri sbieħ. Il-ktieb iċ-ċirklu huwa fuq tifel li mar iċ-ċirklu ħaditu ommu u beda jara għax qatt ma kien immar qabel jara ċ-ċirklu u beda jara kemm l-annimali, kemm kien hemm fatatina, kien hemm il-buffu l-brombos u kemm ħadd gost jara dawk il-kuluri, dak il-qbiż. U meta mar id-dar, l-għada beda jipprova jagħmel bħalhom. Meta prova il-forum tal-blocks li hu kellu ma bedix jirnexxielu. Meta qabad il-blalen irnexxielu jagħmel bħal buffu u irnexxielu fl-aħħar jirbaħ rigal. L-iktar li miratu huwa tfal iż-żgħar, year 1, year 2, anke kindertu tajjeb ħafna għax jgħinhom fil-kuluri u fil-forum nitkellmu dejjem bil-Malti biex kemm jista' jkun huma jidraw ukoll jitkellmu il-kuluri bil-Malti u l-forum bil-Malti. Jiena kont kindergarten teacher u il-tfal stess jgħallmuk u tfal stess jurruk x'għandhom bżonn għalihom. U minn hemmhekk dejjem kont nieħu l-idejat. Ili nikteb naqra ma qatt ma kont propja ressaqtu għal pubblikazzjoni, issa irnexxieli qed noħroġhom bil-mod il-mod. Laqqas laħaq spiċċa l-buffu brombos li ma ħarġitx saħħara festudina li kienet libsa kollha qmura, stilel u djamantini ileqqu u jamxu l-għajnej. Festudina bdiet iddawwar il-bastun imsaħħar. Minnu ħareġ tiru stilel ta' kull daqs, kbar u żgħar u ta' kull lewn. Ħodor, sofor, ħomor u blu. Bdiet tisfen u ddur u ddawwar il-bastun imsaħħar u fradda ta' salib li l-stilel taru ma' kull imkien. Importanti li aħna naqraw il-kodba bil-Malti għax jekk ma tibdix minn leta żgħira jitilfu ħafna mill-Malti. Allura il-kodba Maltin huwa importanti li naqraw. Terġa' ma rridux nitilfu l-lingwa tagħna, għandna lingwa sabiħa alla volja forsi naqra tqila, imma fl-istess ħin għandna l-lingwa aħna Maltin, mela għandna bżonn li aħna nitkellmu bil-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.